Il-ħadd it-tajjeb, illum 15 ta' Jannar, it-tieni ħadd ta' żmien matul is-sena, nilqakom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Kappillan Dun Blake Camilleri mill-Parroċċa ta' Libraċċ. Tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-mulej ma'kom. Illum l-Arċisqof ma setax ikun magħna minħabba li jinsab indispost. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din iċ-ċelebrazzjoni qaddisa. Int Mgħallem tajjeb tagħna, mulej ħnina. Int Raj tajjeb tagħna, Kristu ħnina. In Sultan ħanin tagħna, mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lil Alla fil-għoli ta' smewit u paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, naturġih, irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier.
Int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq l-yemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' seta bla tarf li taħkem fuq kollox fis-sema u fl-art. Isma' bit-tieba tat-talb tal-poplu tiegħek u għatina l-paċi fi żmienna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarrim il-ktib tal-profeta Iżajja. Il-mulej għalli, Izrael, inti l-qaddej tiegħi, bik jiena nkun infaħħar. Issa tkellem il-mulej, minn ġuf ommi għamilni qaddej tiegħu, biex għandu nraġġa lura lil Ġakob u biex Izrael jinġabar miegħu mill-ġdid. Għax jien kont infaħħar f'għajnejn il-mulej, u Alla tiegħi kien il-qawwa tiegħi. U għalli, tkun ħaġa żgħira wisq għalik li inti tkun il-qaddej tiegħi biex tqajjem it-tribut ta' Ġakob u traġġa' lura l-fdal ta' Iżrael. Jien nagħmel minnek dawl għal ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi sa tru fl-art tinfirex. Il-kelma tal-mulej. Hawnien mulej ġej nagħmel ir-rida tiegħek. Hawnien mulej ġej nagħmel ir-rida tiegħek. Ittamajt b'tama qawwija fil-mulej u niżel ħdejja u sama l-lajta tiegħi. Edli fuq fommi għanja ġdida, għanja ta' tifħir lill-Alla tagħna. Flimkien, hawnien mulej ġej nagħmel ir-rida tiegħek. Int ma titaxxaqx b'sakrifiċċji u b'offerti, imma widnejja inti ftaħtli. Ma tlabnix vittmi tal-ħruq u ta' tpattija, imbagħad jienet hawnien ġej. Flimkien, hawnien mulej ġej nagħmel ir-rida tiegħek. Fil-bidu tal-ktieb hemm miktub fuqi li nagħmel ir-rida tiegħek. Alla tiegħi dan joġobni, il-liġi tiegħek ġewwa qalbi. Flimkien, hawnien mulej ġej nagħmel ir-rida tiegħek. Xandart il-ġustizzja f'ġemma kbira, xuftejja ma żamejthomx magħluqa, mulej dan inti tafu. Flimkien, hawnien mulej ġej nagħmel ir-rida tiegħek. Bidu tal-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin. Pawlu li Alla ried isejjaħlu biex ikun apostlu ta' Ġesu Kristu u sosteni ħuna. Lill-Knisja ta' Alla li qiegħda f'Korintu, lil dawk li tqazzu fi Kristu Ġesu. Imsejħa biex ikunu qaddisin flimkien ma' dawk kollha li f'kull pajjiż isejħu l-isem ta' Ġesu Kristu, is-sid tagħhom u tagħna. Grazzja u slim mingħand Alla Missierna u l-mulej Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej. Il-verb sar bniedem u għammar fostna u lil dawk li laqgħuh tom is-seta li jsiru u li Alla. Alleluja, alleluja.
il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġwanni ra lil Ġesu riesaq lejh u qal: Araw il-ħaruf tal-Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja. Dan hu li għalih qedtilkom warajja ġej bniedem li huwa aqwa minni għax kien qabli. Anqas jien stess ma kont nafu, imma jien għalhekk ġejt nagħmmed bl-ilma biex hu jkun marraf lill-Iżrael. U Ġwanni xeta għalih u qal: Jiena rajt l-Ispirtu nieżel mis-sema bħal ħamiema u joqgħod fuqu. Ta' bilħaq, anqas jiena ma kont nafu, imma dak li batni nagħmmed bl-ilma u stess qalli: fuq min tara l-Ispirtu jinżel u joqgħod, dak hu li jagħmmed bl-Ispirtu Santu. Dan rajtu bajnejja u għalhekk xedt dan hu l-iben tal-Alla. Il-kelma tal-mulej, it-tifej lejlek Kristu. Naħseb ħali meta nisimgħu b'xi każ ta' moħqrija tal-annimali, nistgħu narawha fuq television jew inkella fuq social media, kun hemm xi ritratt ta' xi annimal maħqur. Naħseb ħali nintlew b'naqra rabja għax ngħidu dan x'għandu x'jaqsam annimal innoċenti, annimal li m'għandux jaqsam xejn, annimal li kellu iżomm fuqu u jaqla fuqu u affarijiet li ma ħaqqu żgur għax aqqas raġuni ma għandu ħseb wara kemm ħaqqu li jbagħti dawk il-konsegwenzi. U raġuni hija li l-annimal inqisuhom bħala innoċenti. Jiġifieri mhux mimsusa mid-dnub, mhux minsusa b'affarijiet li jagħmlu ħażin lilna apposta, b'intenzjoni, mhux għax ma jafux, għax apposta m'għandhomx dik il-ħaġa l-annimali. Għaliex qed ngħid dan għax illum għandna t-titlu fil-Vanġelu lil Ġesu ta' il-ħaruf ta' Alla. Ħaruf huwa proprju annimal minn dan. U annimal innoċenti, dajjef, sabiħ, ħelu, li żgur ma tgħaddilekx minn rasek tagħmillu ħsara apposta u ġalu jbagħti. U Ġesu jieħu fuqu dan it-titlu tal-ħaruf ta' Alla. Għaliex, u din hija importanti żommha f'moħħna, għax hu jixtieq jieħu fuqu dak li jagħmel ħażin lill-bniedem. Meta l-bniedem jaħqar l-annimal, jagħmel hekk għax ikun qed jaqbad ir-rabja li jkollu fih. Lejn bnedmin oħra mhux lejn l-annimali. Rabja li forsi għadda minn ċirkostanzi fil-passat naqra diffiċli. Rabja li ġiet frott ta' azzjonijiet ħżiena li rċieva. Rabja u frustrazzjoni jaqbad xi ħaġa li ma tistax tpattilu lura, xi ħaġa dgħajfa, innoċenti u jiżvoga r-rabja tiegħu jew tagħha fuq l-annimal. Dejjem hekk għamel il-bniedem. Infatti, it-tempji kollha antiki li għandna madwar id-dinja ħafna drabi ma kienux joffru bnedmin, kienu joffru annimali bħala sagrifiċċju. Jitfaw fuq dak l-annimal dak li għamel ħażin lill-bniedem u joffruh bħala sagrifiċċju. Issa l-mulej qed jgħidilna jiena il-ħaruf ta' Alla. Itfaw fuqi, ħanuħu fuqi dak li għamel ħażin lilkom. Fil-bidu ta' din is-sena, meta din naraw daw il-konflitti kollha għaddejjin, tajjeb li ngħidu li bħalissa għaddejjin madwar 30 gwerra madwar id-dinja, mhux il-gwerra biss fl-Ewropa, dik waħda minnhom, 30 gwerra li nafu bihom. Intom tafu li gwerra hija frott ta' ħafna konflitti żgħar. Iż-żgħar joħroġ il-kbir. Aħna fil-familji fuq il-post tax-xogħol fejn inkunu narawhom daw il-konflitti u nintlew anke aħna bir-rabja u bil-frustrazzjoni u l-option tagħna hija di, jew ħaniżvogawha fuq il-bnedmin, ħanuħorġuha bħala tpattija li ġeneralment hekk jiġri, xi azzjoni ħażina jew xi kelma mhux posta u nibdew imbagħad konflitt li jikber. Jew inkella jgħidilna jiena l-ħaruf ta' Alla, itfgħu kollox fuqi.
Ħalluni nkun bħal sponza jgħidilna l-mulej ħanixrob dak li huwa negattiv. Ħanixrob dak li huwa ħażin. Allura ma nħallihx hemm, ma jixteriċ, ma jibqax javvalena relazzjonijiet bejnietna. Ja ħasra kieku aħna li nemmnu u qegħdin hawnhekk għax nemmnu nibdew nagħmlu hekk. Taf kemm nagħmlu sena iktar ħinja? Taf kemm nagħmlu sena iktar fil-paċi? Taf kemm nagħmlu sena ħafna iktar nieqsa minn konflitti żejda kieku nidraw nagħmlu hekk fil-mument fejn se nkun se nitlef il-kontroll, fil-mument fejn kun se nisvoga għax inkun ili naqla nkun ħan isplodi, indur lejn il-mulej minflok lejn indur lejn il-bnedmin l-oħra u naqla fuqhom dak li għandi ġo fija. Taf x'dinja aħjar tkun jekk dawk li jemmnu jagħmlu l-istess. Għalhekk il-mulej jgħidilna jiena il-ħaruf ta' Alla. Jiena bħal dak l-annimal li jiġbor fuqu u allura jeħles lill-bnedmin l-oħra dak li jagħmel ħażin, il-frustrazzjonijiet, ir-rabja. Minflok naħarqu u minflok naħqru l-annimali, minflok nagħmlu ħażin lill-bniedem bit-pattija anke jekk forsi nħossu li għandna raġun. Minflok dan kollu nduru lejn il-mulej dak li qed jgħidilna. Naraw naqra fil-ħajja tagħna mela li nibdew nagħmluha mill-lum stess. Meta jiġik dak il-mument nħossu jisuq hawnhekk ħdej qalbna fl-istonku tiela tibda tgħid awwa aħna ħanisplodi, awwa aħna ħanaqbad dak li għamilha ħażin u ma jibqax jagħmel iktar ħażin wara li lesti minn fuqu jew minn fuqha. Dak il-moment dur lejn il-mulej. Dur lejn il-mulej u ngħidu dan il-kliem li ġej. Kliem li ngħiduh fil-qudiesa dal-waqt ftit qabel it-qarbin. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Issa nibdew nifhmu dan il-kliem aħjar għaliex qegħdin nitolbuh il-paċi u għaliex qegħdin nitolbuh ħen għalina. Għax il-ħaruf huwa ħaruf għax jiġbor bħal sponza dak li huwa ħażin bejnietna. Naqaf hawnhekk ejjew inħallu lill-mulej jgħinna fil-ħajja tagħna biex meta jiġina t-tentazzjoni nisvugaw dak li huwa ħażin minflok induru lejh ħajneħħijunna mill-ħajja tagħna. Flimkien namlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen fala wieħed il-missier li jista' kollu la ħalaq is-sama u l-ard. Dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnu, u fit-tielet jum qam minn bejn iwiet skont il-kotba mqazza. Tela s-sema u jgħid fuq l-emin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tbien. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Jum u weġġa' flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fomm il-profeti. Fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika. Stqarma mudija dal-mafra tad-nubi u nistenna l-qawwa mill-irwi u l-ħajja ta' żmien li ġej. Il-qamu lej daw it-talbiet li ser irresqulek biex bħala għaddejja umli tiegħek inwasslu l-aħbar it-tajba lill-bnedmin. Nitolbu għall-Knisja biex tkun verament dawla għall-ġnus li tmexxi lill-bnedmin fit-triq li twassal għas-salvazzjoni. Nitolbu għalina biex fi spirtu ta' gratitudni narfu li kull ma għandna huwa don minn Alla. Nitolbu għal aktar vokazzjonijiet sejjaħ mulej rajja minn fost il-poplu tiegħek.
nitolbu għal paċi fid-dinja, mismu lej l-imħuħ u l-qlub tal-mexxejja biex b'umiltà jarfu li inti verament is-sit ta' kollox nitolbu. O Alla, ilqa dawn l-intenzjonijiet li għadna kemm ressaqnilek. Għamel li bħajjitna nkunu xhieda tiegħek. Nitolbuk dan fisem ibnek Ġesu Kristu Sidna li għajx u jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħatina mulej li nċelebraw daw il-misteri kif jixraq, għax kull darba li nġeddu tifkira ta' dan is-sagrifiċċju iseħħ l-emil tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Nerfaw lubna il-fuq. Niżuħaj lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr. Aħna nafu li għall-glorja tiegħek bla qis inti twieżel lilna bnedmin dajfa u tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess natura dajfa tagħna. Bekk int tader u tħenna l-min jintilef u minn fejn ikun ġarrab it-telfin twassallu s-salvazzjoni tiegħek. Bih tajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek, iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għola ta' smawiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għola ta' smawiet. Qaddis ta' sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk li tolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien se jingħata biex mirraj ħibati, ħa il-ħobs, rat il-ħajr, qasam, tali disċipli tiegħu qal. Udu u kulu il-kol minn dan għax danu ġismi li jingħata għalikom.
Hekk ukoll wara l-ikla, għall-kalċi reġarat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu qal. Ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nħabbru il-mew tiegħek mulej, inxandru bil-feħ il-qawmin tiegħek. Nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U roddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fuqna jraqdu bit-tama. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. U nitolbu b'tħenna lina l-koll, għati lilna wkoll il-wird tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza l-Om Talla Marija, ma' raġel tagħha San Ġisepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Amen. Illi magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missili tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew inkantaw it-talba li għallimna Sidna Ġesu Kristu għas-salvazzjoni tagħna. Inti missirna li inti fis-sema jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun dak li trid inti fis-sema hekk taflaħ ikun dak li trid inti fis-sema hekk taflaħ. Ħobżna ta' kuljum għadina llum, dubitna finna bħalma nafru, lil minu għalina ħati, la daħħalniex fit-tiġri, iżda eħnisna mid-deni u t-tiġri. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Għana nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa glorja. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħek. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li intrid fiha li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xulxin. Paċi miegħek qiegħda. Ħaruf Talla. Ħaruf Talla li tneħħi l-bit tad-dinja ħellina. Ħaruf Talla li tneħħi l-bit tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbu. Atina mulej l-ispirtu tal-imħabba tiegħek biex kif tmajtna l-kol minn ħobża waħda tas-sema hekk ukoll fit-tieba tiegħek tagħmilna qalb waħda bejnietna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom Miegħek ukoll. u jberikkom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lillah. Nandule
Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-parroċċa tal-Ibraġġ. Din il-Knisja hija dedikata lil Marija Immakulata Omm il-Knisja u nbniet fl-1966. B'digriet fl-1989 twaqfet żona awtonoma ġdida maqtuha mill-parroċċi ta' Birkirkara, San Ġiljan u Ħalarawr biex imbagħad fl-4 ta' April tal-1999 saret parroċċa. Grazzi tal-li naqadtu magħna l dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.